Galina sena 1979 u l-31 ta' Marzu nofs il-lejl u l-ikbar festa li ħadd trattata. F'din is-sensiela ta' programmi jien kontem se niltaqgħu ma' numru ta' persuni li 46 sena ilu meta Malta ċelebrat għall-ewwel darba jum il-ħelsien kienu preżenti fil-Birgu. Fir-raba' episodju minn din is-sensiela seqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna żewġ ex-Ministri Laburisti, in-Nutar Alex Xiberra Strigona u Joe De Bono Grech. In-Nutar Xiberra Strigona jitkellem fost oħrajn dwar laqa illi hu u l-Prim Ministru Dom Mintoff kellhom qabel ma bdew iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Birgu waqt li Joe De Bono Grech jispjega x'kien ifisser jum il-ħelsien għal ħafna nies bħalu li kienu ilhom jimmilitaw fil-Partit Laburista sa mis-snin 65. Dikinhar niftakara naqra iktar partikolarment għax mhux biss konna qegħdin fuq l-olja tal-ħelsien, tipikament ta' Mintoff ċempilli qabel għall-isma' issa il-festa hemm il-komitat qed jorganizza. Il-Gaddafi għatlu jipparkja jibbertja il-vapur ħdej id-dwana l-antika taħt il-lift. Aħna l-ewwel ħammorru hemm għax għandna ninnegozjaw xi ħaġa miegħu. U jekk idejjaqna iparpar biex imbagħad naraw min ħajjiġi fuq il-Monument tal-Ħelsien. Mela l-istess ġurnata working day allura, mhux ġejna maċ-ċeremonja, ċabċib u da, mela working day. Nitilha fuq dal-Marelli vapur li kien qiegħed hemm għalli ġibthom il-karti. Imnalla jien bdejt nantiċipa li ma karti jista' jkun li u kelli l-pjanti l-kbar tal-baħar u l-kosta Maltija u l-kosta Libjana kellna l-kustjoni kif ħanaqsmu l-qiegħ tal-baħar il-blata kontinentali bejnietna. U ħriġthom dawet, u qed jgħidu ejja u nagħmlu no man's land, niddella 15 kilometru l fuq minn nofs u 15 kilometru l-isfel minn nofs, ħadd minna ma jidrilja, ma niftehmu li qatt jista' jidrilja. U li ieħor kien jifhem bl-Ingliż jiġifieri, kollu jistaqsi il-Martin Zambit. Għamil li t-terġama il-translation. U sa naraw, sa nistudjaw u da. U bqajna dik, ma solvejniex dikinhar, imma mbagħad solvejta bis-saħħa ta' Bruno Kreisky il-kanċellier tal-Awstrija kien qallu biex jiġijaw u firmajna morna l-qorti. U hija l-unika frontiera ta' Malta fuq il-blata kontinentali li għandna trattat. Waqt li mbagħad għaddejn nitkellmu ma' Gaddafi fuq il-vapur, kważi kien qed jitlalu Mintoff li jgħidlu tiġix għaċ-ċeremonja la maħniex se niftehmu, la m'għandux jaqsam xejn. Mbagħad qaleb allura fuq in-neutralità, għax huwa din interessanti li Mintoff bil-mod spiċċattiv tiegħu. Mhux wasalna għall-jum tal-ħelsien u straħna kien diġà beda. Iftakru, fis-76 fl-elezzjoni ġenerali tas-76 għamel fil-manifest elettorali li ħanfittxu li nagħlqu l-bażijiet sal-31 ta' Marzu 1979 kif kien ftehim ma' Carrington fis-72 is-seba' snin. Marzu sa Marzu 72-79. Imma li nibdew l-istat ta' neutralità. U konna ġa bdejna induru biex ninnegozjaw in-neutralità mis-76, 77, 78, imma konna qegħdin fl-ar pożizzjoni fis-79. Fis-78 niftakar tlajt biex ninnegozja. L-ewwel fis-77 tlajna ma' Moro, Aldo Moro. Bat Mintoff qalli mela s-ser tlajnti. Inkunu hemm fis-16 ta' Marzu 78 dikinhar illi ħatfuh lil Moro, il-Brigate Rosse. Fil-Foreign Office għalluna mela ejja li posponu mis-16 ta' Marzu għad-9 ta' Mejju. Imorru fid-9 ta' Mejju u jsibuh mejjed fil-luggage boot tal-karozza bejn il-headquarters tad-DC, id-Demokrazija Kristjana, u l-headquarters tal-PC biex jitmejlu bih għax jurid in-non-allinjament. Allura f'daqqa waħda tlifna lil Moro li kien l-iktar wieħed viċin magħna għan-neutralità. U l-politika taljana mbagħad ħawdet koħat iwaħħal f'xulxin għaliex miet għax ma nnegozjajniex, stajna ninnegozjaw u nsalvawh minflok ħallejnieh li qatluh il-Brigate Rosse u da. Fis-70 kon qegħdin parti diffiċli. Ma Gaddafi rid ħafna iktar affarijiet li ma konniex lesti biex nagħtuh. Allura eġġajna bdejna ninnegozjaw miegħu fuq il-vapur qabel ma ġie fuq l-olja tal-Ħelsien. L-Alġerija f'Diċembru 3 xhur qabel fis-27 u 26 viċin il-miliet ta' Diċembru tal-1978 miet Boumedienne
again, kien il-President tal-Alġerija l-iktar famuż, illi ġab il-ħelsin mill-Franċiżi, illi kien l-iktar wieħed formidabli fin-non-aligned movement, u li kienet jappoġġjana anki billi investa fit-tarzna ġdida, fil-fonderija, fil-Radio Mediterran. Waħda wara l-oħra kienet jara x'qed jagħmel Mintoff u ġie hawnhekk kont ġibtu hawnhekk ukoll. Ara mal-Alġerija wkoll konna qegħdin f'fażi ta' tranzizzjoni, ma kienux għadhom iddeċidew minn ħajkun il-President il-ġdid tagħhom ma minn ħanamlu l-agreement tan-neutralità. U għamilna xi ħaġa wkoll xorta waħda mal-Foreign Ministry. L-istess ħaġa mal-Franċiżi. Mal-Franċiżi ma' Valéry Giscard d'Estaing konna qegħdin bdejna t-taħdidiet, imma kont qed naqbad ma' Mitterrand li kien għadu kap tal-oppożizzjoni, għax ma kienx għadu laħaq President, għax tista' timmaġin daw il-negozjati kollha għaddejjin. Imma fuq kollox mal-Jugoslavja, kellna l-Jugoslavja dak iż-żmien li kien għadha maquda, il-President Tito konna ġibnih Malta mbagħad is-sena ta' wara ta' 79, u kien jagħtina backing imma support kullum kienu kellu non-aligned movement, kien vera b'saħħtu ħafna kullum kienu billi aħna ifformulajna li ħanalqu l-bażijiet biex inkunu non-aligned, mhux aligned man NATO kif kienu qabel il-bażijiet, u ra li għall-Mediterran di tkun qawwija ħafna. Dakinhar għalija Mintoff għalih kif qed nispjega wasal fil-quċċata tal-karriera li dejjem kien qal bidu net minn 1950 kien qal għandna żewġ toroq biex nollu il-livell tal-għejxin tal-Maltin. Jew integration u din l-iktar waħda maġna, jew inkunu magħkom u bħalkom, jew inkella infendu għar-rasa li iktar diffiċli għax tibni kollox inti ġdid. Allura meta prova l-integration sal-58 għalqet. U fetaħ bl-oħra u bdejna mbagħad bis-71 bil-manifest u l-ftehim ma' Carrington illi nagħlqu kompletament il-bażijiet militari. Allura għalih fis-79 qed nagħlqu l-bażijiet mela hemm lesti olla il-livell tal-għejxin tal-Maltin. Imma kważi iktar minnu teknikament, għax hu tekniku dejjem ta' perit li hu, ma tigrima emozjonalment kienet jibki dik għax kien jaf ma' Mintoff kien miegħu minn 1940s u l-50s u kien jaf u kemm kien intimately committed u bil-passjoni kbira għal dan il-għan tiegħu. U kien qed jibki, u kulħadd kien jafu l-Mati Bormla u tliet tibliet, dejjem kien jidħol il-belt dik il-kejs iż-żgħira li kien ikollu bl-ismijiet u l-uġieħ ta' Ċali, ta' Pawlu u jmur dak il-Ministeru biex jipprova jirranġa jtaffi dak l-uġieħ ta' daw, l-uġieħ ta' uġieħ burokratiku ta' amministrattiva, mhux ta' tabib jiġifieri. Imma lija dikinhar waqt dik ir-rassa x'rassa tremenda kienet. Apparti l-fatt li d-diżin tal-monument ma kienx easy u Mintoff lill-artist kien ġennu lill-Anton. Meta kien l-ewwel darba li ġie Kastilja bil-monument għamillu xi ħaġa tant isa beskelator kollox sabib l-alluminju jle. Allu hawn sa nagħmlu? Hawn sa nagħmlu xi ħanut qallu le aħna batejna għamlu bil-blat, għamlu gagazza u blat hawnhekk, xewka hawnhekk. Allu le tkun vera kera, allu hekk irrida u kull mudell iridu iktar u għadhom sal-lum meta kulħadd jitla fuq il-monument ħadd jawwer saqaq, in-nisa aħjar tgħidulhom ma jkollhomx skak kellha x'tgħidilhom imma apposta mela għamel simboliżmu biha di u dik kien l-ewwel darba. Kulħadd rassalaw bejn ix-xita. Il-Marija Sada, l-eċitament kien hemm l-emozzjoni iktar imħalta mill-aspett tekniku li kont qed nispjega qabel. L-emozzjoni ħaditna l-koll. L-ewwel net aħna jom il-ħelsien ma bidix f'Malzu. Beda marri tela Mintoff fil-71. L-ewwel ma għamel huwa illi bata l-Gvernatur Ingliż għallu dispjaċini ka itlaq. U ġallu jirriżenja biex jagħmel gvernatur. Mela minn hemmhekk bdejna it-triq. Mbagħad ġew l-Amerikani, l-Ambaxxatur Amerikan. U da wara ġiblu fl-ixkum bourbon jew xi whisky Amerikan, għallu thank you very much, għallu għandkom il-bażi ħal-far. Fi żmien 48 hours sidu żarmawha. Għallu aħna man-NATO, għallu aħna m'għandix xaqsu man-NATO. U żarmawha wkoll, ġifieri aħna bdejna t-triq. U mbagħad Birindelli daw kollha f'ġimgħa tal-ewwel ġimgħa. U Birindelli dak għallu bejdu għallu għandek dak il-baderi tan-NATO, fit-tlieta ninżel minn hawn, dak kien għadu Lobex d'Aragon. Għallu wara ma narux hemmhekk għax nitlgħu nqattagħhom. Għallu inti persona non grata waqbiż lil barra. Ġifieri aħna
Il-ħelsien, mux dikinhar, beda bil-mod il-mod. Il-ħelsien ma jiġiġi bil-tella bandiera u t-nizzel oħra, daka ċerimonju ta' il-ħelsien jiġi meta l-pajjiż jibda jieħu rajħ fidejh. Jibda jinqala mill-li konna illi tisservi mal-Ingliżi, tilla-izmu tal-Ingliżi u l-barrani kollha. Illi tibda taħdem għalik. U bdew bil-mod il-mod illi niddefensikaw ix-xogħol tagħna minn fuq l-Ingliżi illi nibdew niftħu l-fabriki bil-mod il-mod. Veru, kien hawn id-batija. Għaddejna minn żminijiet koroħ, titqis il-waqt li konnet niġġieldu għal-ħelsien, il-nazzjonisti kienu jgħidulhom, isma' ħares, jekk intom tieħdu ħelsien, semmutu bil-ġuħana. Mentom għalhom issa wara li ġib il-flus da, kemm ried. Għallhom issa tiddu tnatfuh il-pod. Illum qed nara dawk cruise liners iż-żgħażagħ li hawn illum bis-saħħa ta' Mintoff, għax li ma kienx Mintoff dak iż-żmien. Illi l-Ingliżi qallhom intom tfajtu l-bombi u tiddu tnatfuh, wara li qalu lu iwa għallhom tiddu tħallsu intom ta'. Ġifieri, dan huwa ħelsin veru, għaliex kieku ma kenniex dawn l-affarijiet illi l-Gvern Laburista għamel taħt Mintoff, kieku llum ma naħelsin xejn. Illum tgħaddi minn Kastilja inti u tara l-bandera Maltija. Nafu li sa fil-71 hemmhekk kien hemm il-bandera Ingliża, għaliex hemmhekk kienet il-headquarters tan-NATO u ta' daw li jmexxu xejdu il-forzi armati u kemm Mintoff li hemmhekk tella l-ewwel darba l-bandera Maltija, kellu kuraġġ jgħidilhom isma' intom se tħallsu biex ikkaċċukom il-barra. Tkun daqsxejn Mintoff bil-bqija biex ngħidlek isma' inti ħallasni ħankaċċik. U kien kapaċi jagħmilha dan għall-ħelsien veru, jiena dikinhar kont hemm u kważi qabiż li d-dmuħ. Għaliex jiena kont wieħed minn dawk ta' sħabna llum ma tantx baqa' minna illi ġġilidna l-ħelsien, ħafna minna morna l-ħabs, ħafna minna tlifna x-xogħol, ejja ma ninsewhomx dawn l-affarijiet ta' illi biex inti kont taħdem kont titmur għand il-kappillan u jagħmellek sarif aħmar. Bye bye inti, jew l-Ingilterra, jew l-Amerika, jew l-Awstralja, barra minn hawn. Fid-batija wasanna u mxejna u nirringrazzjaw il-ministri li kellna dak iż-żmien, il-gvern, il-membri parlamentari dak iż-żmien, ħafna minnhom żgħażagħ illum xjaħu, ħafna minnhom m'għadhomx magħna li nirringrazzjawhom. Ejja niftakru wkoll biex iġidna l-ħelsien għandna minnu mitfun fil-miżbla ta' il-għaliex kien jemmen għal-ħelsien, u daw kollha sejnijhom. Kemm batejna bidnu bil-mejjet li jekk tivvota għal-Labor għax l-indipendenza u l-ħelsien inti se tmur l-infern. L-indipendenza veru ġiet meta Mintoff tera fil-gvern fil-71, iġġilidna biex ġib l-ewwel ħaġa l-ewwel Repubblika, ġib il-Malta neutrali, ġib il-Malta mill-laqgħa ta' ħadd, żammejna fuq saqajna u f'dak iż-żmien isjefru n-nies. Malli tara Mintoff fil-71 in-nies derġa' lura mhux imorru lejn. Din hija l-istorja veru tal-ħelsien tal-poplu Malti.